Fit-tielet round ta' voti li saru il-ġimgħa fin-Naxxar, il-Partit Nazzjonalista ġab maġġoranza f'7 lokalitajiet waqt li l-Partit Laburista kiseb maġġoranza fi 15 lokalità. Dan fil-waqt il-maġġoranza fis-Żebbuġ Għawdex għad trid tiġi deċiża minħabba li ġew eletti żewġ kandidati kull wieħed għall-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista flimkien ma' kandidat indipendenti. F'dan l-att il-Partit Laburista kiseb maġġoranzi fis-Siġġiewi u fil-Mosta. Il-Partit Nazzjonalista rebaħ maġġoranza fil-Munxar fejn ġie elett sindku ġdid li għandu 23 sena. Nixtieq nirringrazzja n-nies kollha li ħarġu jivvotaw. Issa hemm bżonn li naqdu l-Kunsill, ħames minn nies li naqdu ma' xulxin, naħdmu biss għall-Munxar u Għaxlandi u iwa hija ħanġibu l-Munxar u Għaxlandi l-aħjar f'Għawdex. Ringrazzja ferm il-Carmena Parnis u lil-Mark Busuttil li ħdimni jitfit u issa ovvjament kif qed qabel ninaqdu mal-kandidati l-oħra sħabna tal-Partit Laburista biex naħdmu għal-ġid tar-raħal tagħna. Fil-Gargur fejn inżammet il-maġġoranza l-Partit Nazzjonalista eleġġa kandidat li għandu 16-il sena, Abraham Aquilina, li ġab l-akbar ammont ta' voti. Naħseb li x-xogħol li għamilna flimkien sarraf riżultat tajjeb għall-Gargur, kemm għalija personali kif ukoll għall-Partit Nazzjonalista. Gburi wkoll jiena l-ewwel kandidat ta' 16-il sena li ġejt elett u nirringrazzja lil kull min wara fiduċja fija b'xi mod jew ieħor. Kien konfermat għal darb'oħra s-Sindku ta' San Lawrenz Noel Formosa. Il-lokalità inħobba u jidher li n-nies apprezzaw dan il-fatt u jiena rrid impatti lura billi nkompli nagħti ħajti u saħħti sabiex il-lokalità ta' San Lawrenz inkomplu nġibuha l quddiem. Mario Zoppardi ġie elett ukoll bħala Sindku tal-lokalità ta' Kerċem. L-elettorat għal darb'oħra reġa' wera fiduċja fina bħala Konsill Lokali mmexxi minn Sindku Nazzjonalista ġewwa Reħel ta' Kerċem. Dana jawgura anke għal Konsill il-ġdid li minn hawn u ftit tal-jiem oħra sejr jifforma. Kien jum ieħor li fih rajna numru ta' ġuħ ġodda jiġu eletti minn barra l-Gargur għal Partit Nazzjonalista f'ħafna lokalitajiet ġew eletti kunsilliera żgħażagħ. Fost l-aktar kandidati li ġabu voti f'dawn l-elezzjonijiet hemm is-Sindku ta' Ħattart Stefan Kordina. Taqt nirringrazzja lill-poplu ta' Ħattart li ħareġ jivvota speċjalment dak li tagħna l-appoġġ, dawk li ma ħarġux jivvotaw ukoll nirringrazzjahom u nixtieq ngħid li l-bib huwa miftuħ għal kulħadd biex naħdmu jitfit għal ġid tal-lokalità. Konfermat is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat. Wara dik il-ħidma kollha ir-riżultat wasal. Ovvjament irrid nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja ħafna lir-residenti li votaw li l-isħab il-kunsilliera li ħadmu fil-kunsilli ieħor u speċjalment il-familja tiegħi, ġifieri mara li tieħu paċenzja tremenda bija. U konferma wkoll is-Sindku tan-Naxxar Elmeri Muscat Fenekadami. Ingħata minn Naxxarin vota fiduċja fija u ta' dan irringrazzjahom u jien inwedhom li nkompli nkun Sindku tan-nies għax l-għaqda fejn l-għaqda mis-saħħa u aħna bekk nirrenjaw kollha flimkien għax hu tal-poplu residenti kollha flimkien. Fal-qormi il-Partit Laburista leġġa Sindku ġdid fil-waqt li John Boxhall ġie konfermat Sindku tal-Birgu. Meta wieħed iħares lejn il-kwadru komplut ta' dawn l-elezzjonijiet, il-Partit Laburista ġab maġġoranzi f'49 lokalità, fil-waqt il-Partit Nazzjonalista għandu maġġoranza f'19 il-lokalità.